Ittra pastorali Arrandan 2019. Tibżgħux tieħdu lil Marija għandkom. Eżis, aħna nies li nħobbu d-dar. Dan bir-raġun għax bejn dawk l-erba' ħitan tad-djar tagħna jintisġu stejjer meraviljużi. Stejjer ta' familji li fihom l-għaxqa. Stejjer ta' ġenerożità kbira. Stejjer li ma jitwemnux meta tara ġenituri sagrifikati għal ulidhom, speċjalment fejn ikun hemm xi wilt bi ħtiġijiet speċjali. Stejjer erojċi bħal fejn hemm mart serju. Imma mbagħad hemm djar fejn jinkitbu stejjer li tkun tixtieq li qatt ma seħħew, bħal fil-każ ta' ġenituri minsija minn uliedhom, bħal fejn hemm ġrieħi miftuħa minħabba l-vjolenza domestika u l-abbuż, jew bħal fejn hemm id-tbatija li jġibu magħhom żwiġijiet imkisra. Hemm min saħansitra kellu jibdel daru għax ma setax jissapporti t-sekzik tal-ġirien. Hemm djar milquta sew mill-faqar. Hemm djar fejn rifset il-mewt u ħasdet ħajja li kienet għadha qed tiftaħ bħal warda. Ċirkostanzi bħal dawn aħna intennulkom dak li San Pietru qal lil matub li kien ħdejn il-bieb tat-tempju. Fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret, imxi. Meta nistiednu lil Ġesu jidħol fid-dar tagħna, il-preżenza tiegħu tagħmel il-mirakli. Hekk ġara meta Ġajru sejjaħ lil Ġesu fid-dar tiegħu għax bintu kienet marida serjament. Ma narawix bi kbira li fostna jkun hemm min jaħseb li mhux dehn biżżejjed li Ġesu jidħol fid-dar tiegħu. Hemm min jaħseb li meta Ġesu jgħaddi mit-triq tagħna jaqbiżna u jibqa' għaddej. Imma l-ġrajja ta' Zakkew mhux biss turina li Ġesu jidħol ukoll fid-dar ta' midneb pubbliku mistkerraħ minn kulħadd, imma li saħansitra Ġesu stess jistieden lilu nnifsu biex imur għandu. Ġesu ma jidħolx fid-dar għax ikun hemm l-ordni, imma jkun hemm l-ordni fid-dar wara li jidħol Ġesu. Kristu miet għalina meta aħna konna għadna midinbin, u kif jgħidilna San Ġwan, aħna nħobbu għax hu ħabbna l-ewwel. Dwar dan Sant Wistin jikkummenta li Kristu li huwa l-isbaħ fost ulied il-bnedmin miet għalina li konna koroħ u mħawdin. Lil dawk li sibuha ftit bitqila jilqgħu lil Ġesu id-dar tagħhom b'umiltà u mħabba nagħtuhom parir biex jagħmlu bħala rajjes ta' Kana. Ma jibżgħux jieħdu għandhom lil Marija. Għax Marija tiġbed lil Ġesu warajha. Hija tgħin għandu tjubija tal-imħabba li Ġesu għandu lejn kulħadd, imma b'mod partikolari lejn dawk li ħabta u sabta jaraw id-dar tagħhom nieżla. Dak li kien ser jiġri f'Kana għax naqashom l-inbit, fid-djar tagħna jista' jiġri meta tfaqqa xi kriżi serja, bħal meta l-aħwa jiksruha ma' xulxin, meta ġenituri sipruħu bla xogħol, meta xi ħadd fil-familja jiċċappaż bid-droga, meta tixxellef il-fedeltà fi żwieġ, meta l-futur tal-familja jiċċajpar, meta jibdew jitmermru il-prattiċi reliġjużi u jċedu s-sisien tal-fidi u sfidi oħra. Is-serenità fid-dar tagħna tittifes ukoll jekk fis-soċjetà ta' madwarna ikun hemm sitwazzjonijiet li ħasbuna, bħalma huwa t-tnaqqir tal-fiduċja fl-istituzzjonijiet, in-nuqqas ta' rispett lejn il-ħajja tal-bniedem sa mill-bidunet tagħha fil-ġuf, il-faqar, il-qerda tal-ambjent, il-korruzzjoni u ħwejjeġ oħra.
Għalina li nemnu ma jistax jonqos li dawk l-affarijiet negattivi fil-Knisja bħalma huma l-għeluq ir-reżistenzi għat-tiġdid indikat mill-Papa Franġisku u l-eżempji ħżiena ikollhom eku fid-djar tagħna. F'mumenti inkwetanti bħal dawn, għandna bżonn nisimgħu lil Ġesu imsallab itennilna l-istedina li għamel il-Ġwanni fil-waqt li urih lil Marija. Hawn hi ommok. U bħal Ġwanni nieħdu l-Marija d-dar tagħna. Min-naħa tagħna, Marija toffrilna tweġiba għax tindikalna lil Ġesu u tgħidilna għamlu kull ma jgħidilkom hu. Kif josserva l-Papa Franġisku li aħna nilqgħu lil Marija f'darna huwa it-testament ta' Ġesu. Fid-dar ta' Nażaret mhux biss kien hemm mumenti fejn Marija u Ġuseppi ma femux lil xulxin mill-ewwel, imma wkoll nuqqas taqbil bejn il-ġenituri binhom bħal meta ntilef f'Ġerusalemm. Għalhekk Marija tifhem lil dawk il-familji fejn hemm it-tensjonijiet bejn il-koppja u bejn il-ġenituri u l-ulied. Id-dar ta' Nażaret taf xi tfisser kriżi ta' fidi, għax kemm Marija u kemm Ġuseppi jitħawdu quddiem dak li Alla jitlob minnhom. Għaldaqstant Marija għandha posta anke fid-djar ta' dawk li għaddejjin mill-lejl mudlam tal-fidi u qed jissaraw ma' Alla. Meta Marija għaddiet 3 xhur fid-dar ta' Elisabetta, min jaf kemm semat rakkonti ta' din il-koppja anzjana li għaddiet ħajjita fl-għajb tan-nies għax ma kellix tfal. Marija lek tifhem lil dawk il-koppji li għandhom diffikultà biex jibdew jibnu l-familja. Fil-ħemda ta' dara Marija talmet xi prezz għoli switila l-maternità tagħha. Bħal meta kien jaslilha lin-nies kienu jgħajru lil bina Ġesu li huwa wikkiel, sakranat, ħabib tal-pubblikani u l-midinbin. Jew meta semat lil qraba jgħidu li Ġesu kien tilef moħħu. Fid-dawl ta' din l-esperjenza Marija tifhem lil dawk il-ġenituri li wliedhom huma kkalunjati u majra u hija solidali ma' dawk il-familji fejn hemm il-mart jew lejja mentali. Marija li ssieħbet lil bina fit-triq tal-Kalvarju kienet taf bit-tradiment ta' Ġuda, biċ-ċaħdiet ta' Pietru, bl-abbandun tad-dixxipli. Għalhekk hija tifhem lil dawk il-koppji u l-familji mkissra b'xi tradiment. Marija li baqgħet wieqfa ħdejn is-salib hija qrib il-familji msalbin. Marija li wara l-mewt ta' Ġesu kienet miġbura mal-Apostli magħluqa fiċ-ċenaklu, illum tassisti lil dawk li għal xi raġuni jew oħra jinsabu magħluqa f'darhom u m'għandhomx il-ħila joħorġu u jittamaw. Nhar l-Erbgħa bdejna r-Randan, żmien li matulu bis-smieħ tal-kelma ta' Alla, it-talb, il-penitenzju u l-karità, aħna nitħejjew għall-lejt il-kbir. Kif dakinhar li Ġesu qam mill-mewt u għamar fid-dar jiltaqa' mad-dixxipli li kienu flimkien imbeżza mill-lut u bil-bibien magħluqa, hekk hija x-xewqa kbira tagħna li f'dan l-għajt il-kbir Ġesu jiġi joqgħod magħna fid-dar tagħna. Imma kif dakinhar fid-dar tad-dixxipli kien hemm Marija, hekk ukoll illum ejjew ma nibżgħux nieħdu lil Marija għandna biex jitajna nitħejjew għal din iż-żjara ta' Kristu l-Xoxt. Ħassejna li għandna nqiegħdu qudiemkom lil Marija għaliex din is-sena qegħdin infakru l-400 anniversarju tal-kwadru tal-Madonna ta' Pinu li minnu fl-1883 isejħet lil Carmini Grima u lil Franġisk Portelli. Dakinhar il-Madonna qalet lil Carmini biex tgħid 3 Ave Marijiet ġie 3 ijiem li ġisimha dan fil-qabar qabel ma ġiet imtella s-sema bir-Ruħu l-ġisem. Fi kliem ieħor fil-ġrajja tas-Santwarju Nazzjonali ta' Pinu għandna rabta bejn l-għajt ta' Kristu u l-għajt ta' Marija. Li kieku dan il-kwadru kellu jitkellem, min jaf kemm jirrakkontalna esperjenzi sbieħ
tal-għajt li seħħew bejn il-ħitan ta' ħafna mid-djar tagħna. Napprezzaw li f'ħafna mid-djar tagħna hemm ġbija tal-Madonna ta' Pinu, għax fejn hemm Marija ikun hemm Ġesu. U fejn hemm Ġesu hemm il-ħajja li telep il-mewt, il-grazzja li teħles mid-dnub, it-tama li terfa' min-niket, il-maħfra li tinfaxxa l-miksur, il-ferħ li jkeċċi dwejjaq, is-sliem li jtemm kull ġlied. Meta niftakru li r-Rużarju huwa talba l-qalb Marija u b'riflessjonijiet dwar Ġesu, nistiednu lill-familji tagħna biex jgħidu spiss din it-talba sabiħa. Natukom il-barka pastorali tagħna.